L-introduzzjoni fil-budget ta' Sisa fuq l-inbit kienet kritikata. Intqal li se tolqod b'mod negattiv il-prodott Malti. Tbassir li ma jidhirx li seħħ kif il-beħ tal-inbit żdied u għalhekk issa din il-miżura fetħet it-triq għal kampanja li tippromovi l-inbit Malti. Ikkonferma dan is-Segretarju Parlamentari għall-Agrikoltura Rodrik Galdes li nnota li b'din il-miżura il-Gvern se jkun jista' jinvesti 600,000 euro fuq sentejn f'dan il-proġett. Issa s-sors ta' dħul li kellna minn dik is-sisa l-Gvern ser jaddih lura lis-settur billi inied il-kampanji nazzjonali. Fil-ġranet li ġejjin ħirġet tender pubblika u allura qed nassumu wkoll li ftit ta' xhur oħra nibdew il-kampanja nazzjonali kif għamilna fuq il-każ tal-ħut ħatkun simili għall-inbit lokali. Is-Segretarju Parlamentari Galdes tenna li tul din l-aħħar sena l-inbit Malti rrażieda fil-beħ anke permezz tat-turisti li f'pajjiżna ifittxu li jkun smaw prodotti lokali u saħansittra jixtru l-inbit Malti biex jieħduh lura pajjiżhom. Hawnhekk saħaq li l-inbit Malti fl-istadji kollha juri li fil-kwalità tiegħu m'għandu xejn inqas mill-imbejjed ta' barra. Fil-fatt tenna l-importanza li nneħħu l-mentalità li ta' Malta mhux tajjeb daqs ta' barra għaliex fil-verità il-prodott Malti ħaqqaqa sew ma' dak li nġibu minn barra minn xtutna.